Fajla ta' 19 sena weġġat gravi wara li waqgħet żewġ sulari ġo xaft. L-inċident seħħ fi blokk appartamenti fi triq Sant'Andrija f'San Ġiljan għall-ħabta tal-ħamsa neqsin kwart ta' filgħodu. Kien dak il-ħin li l-pulizija kienu informati illi kien hemm bżonn l-assistenza tagħhom. Fuq il-post mar ukoll tim mediku mill-isptar Mater Dei kif ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi tellgħu lit-tfajla minn ġo xaft. It-tfajla li hemm is-Slovakkja ttieħdet mill-ewwel l-isptar fejn hemmhekk kienet ċertifikata li qed issofri minn ġrieħi serji. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.